Niki Demek mussej baxxirasu minn kja l-pressjoni li għet musser jirriżenja minn sindku ta' taslima. Da minn l-segretarju ġenerali tal partit nazjonalista Paolo Borċo Liver keċċieħ il partit Wat l bira ħinat l sindku tal-fortizza nazjonalista metta li talab kommission il-kontrattur, il-lum sostni li muxħati. Pero mux bieħsibek tirriżenja. Le, lajn għandi, għamil iljma minuti wara l ħareġ mid-Depow irċiva telefonata min għanti segretarju Ġenerali nazjonalista. L-informazzjoni dwar xi tqalid depo spiċċat għanti il-mezzi ta xandir Wartax nisem kif l-informazzjoni ġew waslet il-Sekretor Generali. Diki għalli għal-ġakni, jena ġkijan t ti sal-ħon fiċt saħam saħm U bazzikament, l-għada fil-ħodju, għankan f party għara, kienem minn ġoħal-parti ġajaf, ġurnal ġajaf.

Wara 24 sija u wara mistoqsijiet li saru minn One News, il-Pulizija tiċħat rapporti li deru fis-sit elettroniku tal-Molta Today dwar kif Niki Dimek kammetta li talab commission lil contracts Manager tal-Kunsil Lokali ta' Taslima. Il-ġurnal Molta Today kwota ħbib ta' Dimek jajdu li ma tħallix juża l-inhaler tal-azma li minna ibati waqt li kien fiċ-ċella u biex ikun jista jitlaq minħabba l-kondizjoni tijaw di li jammetti. Wara 24 sija li derdan il-rapportu wara mistoqsijiet minn One News, il pulizija ħarġet ċaħda u għalet li dawn l-allegazzjonijiet saru biex jitebbaw il-reputazzjoni taħħa. Fil-wat li għalet li ta' drittijiet konstituzzjonali kollha u għankena ta' dritt li jitkellem avukat, il ma maċaħdiċ li dimekin għafel fċella u li bidel il-verżjoni wara l-inqafel. Il-pulizija għallet li ħabib ta' Dimek ġablu l-inhaler u pillu li fid depo iżda dam ma talabxa li waqt li kien arrestat. Il-pulizija ma qalet ċejd dwar l-akkuza li għamel dimek f'intervista ma' One News fej li dak l fid depo spiċċan is segretarju ġenerali nazjonalista u antil il-medzi ta' xandir. Sadan it-tant komplew joħorġu dettalji ta' xintqal fid depo tal-pulizija waqt l-interrogazzjoni ta' Dimek. Il-ġurnal The Times irrapporta l li Slimis għal li kinta xoll l-Contracts Manager li għetja lega l commission Commission għax li l-ugli Robert Arrigo fl-elezzjonijiet taħħom. Is-sett jirriżulta l-Contracts Manager li għetja l-allegazzjoni kien impiegat pala ma Robert Arrigo fil-kumpanija tijaw. Il-xuffir talaq min xollu xaraj wara l-elezzjoni tal-Kunsilli li matugla Arrigo mbotta kemfelaħ l-dimek min da kienar jider li tnejkisruwa bejnietom, wara l-lissint ku bada jahseb biex johroċa l-elezzjoni ġenerali. kellem tkellemma di tajm li u għatmam il pressjoni fuq dimek biex jaqdil il-dan il-Contracts Manager jow lil l-xahat. Minnaħal-ohra l l-istorja tider li għet id kontra Paolo Borċo Livir wara li għamil xenata fħanutta x xorb ma l Nazjonalista Sandra Kamilleri biex din firma mozzjoni biex jitneħħa dimek. F'dan il ritrat il-Segretarju ġenerali tal-Partit Nazjonalista jider ikellem l-Kamilleri fil-prezenza ta' Jean Pierre De Bono. Borċo li vir għall il li jek ma tiffirmax il-mozzjoni kontra Dimek titkeċċa mill-Partit Nazjonalista u fil-waqt li firmata għalet lilu u l Jean Pierre li għet ta' għamel ek.